ġejt, meta tnissit, ġejt minn Alla f'ħin ta' berqa, jew biżmien fliq biddilt. Ġejt kif ġejt int l-isbaħ l-akbar fost kemm hawn ġubit, meta moħħi jieqaf fuqek, nilmaħ dawl bħal ta' smewiet. Toħroġ biss mill-fom tal-bniedem għax tal-fema intelm sabiħ, mhux bħal-lana tal-safar illi jdoq u jmur marriħ. Kelma, kelma, xi tkun inti, minn fejn ġejt, meta tnissit, ġejt minn Alla f'ħin ta' berqa, jew biss minn fliq biddilt. Ħsieb u nifsi s-sura tiegħek, qalbek donna l-sin tan-nar tal-imħabba fik il-ħlewa, tal-mibeda fik l-imrar. Kemm il-darba mlisna f'waqtek, tfejt il-illa ta' sultan u tal-ħnina mhux ta' qabar, għal-ħatjin berraħt il-ħdan. Kelma, kelma, xi tkun inti, minn fejn ġejt, meta tnissit, ġejt minn Alla f'ħin ta' berqa, jew biss minn fliq biddilt. Kemm il-darba f'nofs taqtija fejn il-għadu kien rebbieħ, bħal sajjetta nstama leħnek u mewwit tal-għadu id-driħ. Iżdint kont li f'dar l-imħabba tħalt ħallila 6 snijiet u tfajt sħaba mdardra u kera fuq ix-xemx ta' żewġ ħajjiet. Kelma, kelma, xi tkun inti, minn fejn ġejt, meta tnissit, ġejt minn